Sal-aħħar tas-sena Identity Malta se tkun bidlet il-passaporti kollha validi għal passaporti biometriċi. Passaport biometriku huwa aktar sigur mid-dokument normali u jintaraf permezz ta' ċippa li tinsab fil-qoxra ta' wara tal-passaport. Kif jispjega tajjeb uffiċjal għoli tas-sezzjoni tal-passaporti Jesmond Buġejja, passaport biometriku jagħmel aktar faċli biex l-individwu jiġi identifikat mill-ewwel. Il-passaporti biometriċi ikun fihom id-dettalji tal-individwu li jkun applika għall-passaport, bażikament hemm ir-ritratt tiegħu, hemm il-firma kif ukoll il-fingerprints. Bil-passaport biometriku ċ-ċittadini Maltin se jkunu jistgħu jagħmlu użu minn faċilitajiet f'ajruporti internazzjonali li jivverifikaw il-passaporti b'mod awtomatiku. Jesmond Buġejja saħaq kif dan it-tibdil fid-dokument tal-passaport hemm ħafna xogħol warajh. Kien hemm bżonn ta' investiment ovvjament fis-software biex inħarġ dan il-passaport kif ukoll fil-magni. Il-magni kellhom ikunu speċjalizzati li jkunu jistgħu wkoll din informazzjoni tal-passaport tiġi embedded ġo-ċippa tal-passaport. L-Aġenzija għamlet ħidma wkoll biex il-kwiet twal qabel kienu sinonimi mal-uffiċċju tal-passaporti issa tnaqsu bil-kbir tant li biex wieħed jinqeda issa qed idum biss medja ta' 15-il minuta. Dan fil-waqt li l-passaport ikun jista' jinġabar wara 4 ijiem. Biex tkompli tnaqqas il-ħin ta' stennija fi żmien tas-sajf, l-Aġenzija wkoll qed toffri skont ta' 10 euro fuq kull passaport għal dawk li applikaw għal passaport bejn Settembru li ġej sa Marzu tas-sena 2019.